Ħarġet sejħa għal xiri ta' proprjetà f'Birzebbuġa biex f'din il-lokalità il-Gvern jinvesti f'Berġa. Ħabbar dan id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern f'attività politika tal-Partit Laburista bit-tema Malta flimkien bħala parti mill-programm Awla. Għandi biċċa ħabar tajba residenti ta' Birzebbuġa. Oħra. Għax ftit tal-ġranet ilu flimkien mal-Kunsill Lokali mmexxi mis-Sindku Scott Camilleri ħriġna sejħa biex ġewwa Birzebbuġa ikollna proprjetà ħalli sa Mejju li ġej ikun hawn ukoll Berġa ġdida ġewwa Birzebbuġa għar-residenti tal-lokal. Fil-fatt f'interventi tiegħu id-Deputat Prim Ministru tenna kif din l-aħbar sabiħa l-Birzebbuġin waslet wara ftehim mal-Kunsill Lokali u bekk din il-Berġu se tkun qed tingħaqad moħrajn li qed jinfetħu madwar il-pajjiż. Intant id-Deputat Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-proposti tal-Partit Laburista fosthom iż-żieda fil-pensjonijiet għall-anzjani u l-garanzija li Gvern Laburista ġdid iwettaq din il-proposta iżda dan mhux biss. Qegħdin naraw rispons qawwi għal proposti illi mal-ewwel aħna bdejna nħabbru. Proposti illi huma sodi, proposti li huma studjati, proposti li nafu kif ħanħallsu għalihom u minn fejn ħejġu l-flus, proposti li ħajatu ħajja aħjar, il-familji, il-ħaddiema, ħannaqsu t-taxxa lil min jaħdem u ħannaqsu t-taxxa lil min iħaddem. Għax aħna l-partit mhux ta' wieħed kontra l-ieħor, imma aħna l-partit ta' kollha flimkien, ta' Malta flimkien, aħna il-partit ta' Malta u Għawdex kollu. Id-Deputat Prim Ministru tkellem ukoll dwar din il-kampanja elettorali u li sa issa tikxef id-differenzi kbar bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista. Chris Fern tenna kif fuq naħarajna Partit Nazzjonalista infixkel u fi kriżi. Dan meta suppost kien preparata l-kampanja elettorali sa mill-ewwel jum tagħha irtirawlu 4 kandidati f'daqqa. Dam differenza l-Partit Laburista li qed iħabbar u jispjega proposti importanti fil-waqt li jgawdi l-kredibilità tal-poplu wara snin importanti ta' tmexxija b'saħħitha quddiem sfidi differenti.